Matul il-jum ta' tnejn saret il-plenarja annwali tal-Parlament taż-Żgħażagħ, seduta li matula żgħażagħ tkellmu dwar ir-regolarizzazzjoni tal-prostituzzjoni f'Malta u l-libertà tal-midja u l-polarizzazzjoni politika tal-midja lokali. Fil-bidu ta' din il-plenarja d-deputat Speaker David Agius enfasizza dwar l-importanza li jsiru seduti bħal dawn għaliex iż-żgħażagħ għandhom ħafna x'joffru lis-soċjetà. David Agius qal li fi spiritu ta' dialogu dejjem irridu naslu għal ftehim minkejja l-opinjonijiet differenti li jista' jkun hemm. Aktar tard fl-eluq ta' din is-seduta d-deputat tal-Partit Nazzjonalista Bernice Bonello faħret li żgħażagħ għall-impenn tagħhom għaliex minflok qattaw sajf igawdu l-baħar, qattaw sajf jagħmlu r-riċerka sabiex jaslu għal dawn il-pożizzjonijiet li ġew preżentati fil-Parlament. Dan fil-waqt li saħqet li ż-żgħażagħ għandhom ikomplu jsemmaw leħinhom f'affarijiet kurrenti li jkunu għaddejjin f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu id-deputat tal-Partit Nazzjonalista Derin Karabot qal li ż-żgħażagħ f'din is-seduta kienu partit wieħed dan għaliex flimkien urew li jistgħu jaslu fil-Parlament bl-aħjar abbozz possibbli. Apparti minn hekk huwa saħaq li għandu jkun hawn aktar protezzjoni fil-konfront tal-ġurnalisti għaliex in-nies li jażu din il-karriera dejjem qegħdin jonqsu. Huwa qal li dak kollu li talmu minn din l-esperjenza għandhom jibqgħu iħaddmuh matul ħajjithom u fakkar kif hu stess kien ipparteċipa fil-Parlament taż-żgħażagħ ftit snin ilu. Dan l-avveniment jiġi organizzat kull sena fejn iż-żgħażagħ li jipparteċipaw jiddiskutu temi vari uħud minnhom temi jaħarqu, sessjoni parlamentari li tkun organizzata mill-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ.